nixtieq lilkom is-slim. Illum għandi miegħi ekip illi ġew mill-grupp Aid to the Church in Need. U peress illi hemm also branch ta' din l-Assoċjazzjoni Malta, xtaqgħu illi jien nagħti messaġġ lilkom. Eżis benefatturi, aħna ħafna grati għal dak li qed tagħmlu għall-missjoni. Din l-Assoċjazzjoni Aid to the Church in Need hija ta' ħafna għajnuna fil-bżonnijiet tagħna lill-qassisin, lis-sorijiet, lill-katekisti u lill-insara fil-proġetti tagħhom. Min-naħa tiegħi jiena għandi biss klim ta' ratt il-ħajr għaliex nifhem illi kull meta tagħti qed tagħmel sagrifiċċju e qed tagħti minn dak li għandek qed titaqsam minn dak li għandek. Però dan qed tagħmluh biex aħna l-Knisja tad-Djoċesi ta' Mellindi nkunu nistgħu nkomplu l-missjoni ta' Kristu. Kristu li rrid ifejjaq, Kristu li rrid jgħallem, Kristu li rrid illi jxarret l-aħbar it-tajba ta' paċi u ġid lil kulħadd. Nirringrazzjakom u nitlobkom li tiftakru fina fit-talb tagħkom u li tinaqdu magħna permezz tal-għajnuna li intom joġobkom tatuna. Grazzi lilkom u lil dawk kollha li flimkien magħkom qegħdin jgħinuna. Il-mulej berikkom.